Filmat ta' tifel ċkejkel li bes il-ħarqa fuq xkaffa ta' bagol ta' karozza misjuqa mill-bypass ta' San Pawl il-Baħar ħoloq reazzjoni kbira fuq il-medja soċjali. Il-filmat li ttella fuq Facebook wara li ċkejkel ma kienx marbut b'sewwieq jinstema' jiġbed l-attenzjoni tas-sewwieqa. Sinjura, dak it-tifel fuq wara. Tieħu brejk hemm it-tifel fuq wara. Ħsieb, hu. One News tkellem mal-Ispettur Pier Guido Saliba mit-taqsima ta' traffiku dwar miżuri ta' sigurtà li għandhom jittieħdu mill-ġenitur waqt li jkunu qed jivvjaġġaw bit-tfal. Is-Sur Saliba qal li liġi tgħid ċaru tont li tfal sa 11-il sena jridu jkunu f'sedil apposta, apparti li jkunu marbuta. Jiddependi l-pis, jiddependi t-tul, imma tfal li jaqbżu l-135 cm bħala tul huma eżenti milli jkunu f'sedil apposta, ġifieri jistgħu joqogħdu f'sit normali b'sit belt tal-kbar. L-Ispettur Saliba qal li għall-kuntrarju ta' dak li jaħsbu bosta, it-tfal jistgħu jirkbu fuq quddiem. L-unika restrizzjoni fejn jitlu tfal fuq is-sit ta' quddiem hija illi t-tfal li jqogħdu fuq is-sit ta' quddiem jekk ikunu ġo sedil illi ħares blura dak li ngħidu aħna ta' trabi, f'dak il-każ il-liġi tgħid illi l-airbag ta' quddiem irid ikun mitfid. L-Ispettur Saliba qal li kull ma jmur il-pulizija qed tiltaqa' ma' nies li ma jkunux lebsin iċ-ċinturin, qal li mingħajr ċinturin tas-sigurtà sempliċi inċident jista' jinbidel f'disgrazzja. Fejn għandek ċertu saħħa ta' impatt, ħatinduna li kien hemm seatbelt għax ħassib selħa jew ġerħa li għandha x'taqsam ma' seatbelt. Imma d-differenza hija issa qed tgħid differenza bejn 10% u 80% tal-injuries. Irrakkonta li f'każ partikolari il-vittmi ta' inċident li ma kinux lebsin iċ-ċinturin tas-sigurtà spiċċaw batew il-konsegwenzi anke fil-karriera professjonali tagħhom. Persuna kellhom jintużaw ċertu plates partikolari, ma kinux tfal, ċertu plates partikolari kien nuqqas tal-bis ta' seatbelt minħabba l-kondizzjoni medika li ġraw ħabba l-ġrieħi li kien hemm. Kienu studjaw, kienu waslu fl-aħħar biex jingradwaw f'ċertu studji partikolari li kellhom bżonn jużaw laboratorji fejn kien hemm strumenti magnetiċi u f'daqqa waħda dak l-istudju safa kollox fix-xejn. L-Ispettur Saliba spjega li dawk il-persuni li għandhom inqas minn 16-il sena u ma jkunux lebsin ċinturin tas-sigurtà huma fir-responsabilità tax-xufier. Jekk jidher li kien hemm nuqqas mhux ħażin tax-xufier fejn jidħol is-seatbelt ta' tfal, jekk jew 6 punti fuq kull tifel jew tifla li hemm fil-vettura, hemmhekk tilfu l-liċenzja, ġifieri ma darba waħda setgħu tilfu l-liċenzja. Huwa temm jappella lis-sewwieqa biex jippjanaw qabel kull vjaġġ u jekk se jħallu lil uliedhom rikba fuq is-sit ta' wara u marbutin għandhom isibulhom mezz biex jokkupaw ruhom u bekk ma jkunux ta' periklu għas-sewwieq innifsu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.